Biftijaj, grazzi lil-qajtu l-istedina ta' Repubblika u Occupy Justice għal din il-protesta pacifika. Il-messaċ tijaj u għawijħet. Joseph Muscat, itlaq issa! Dawn kienu ġranet u sijat ta' ħafna ħbarijiet. U din kienet ġurnata drammatika għal pajjiżna. Immadna ma wasalniex għaliex il-perċimes ta' dan kollu. Joseph Muscat irid jidħol għax-xogħol hemm da' filgħodu. Għamel sitt snin jipproteġi il-kriminali ta' madwaru. U issa irid jibqa' jipproteġi il-kriminali li kienu madwaru. Sitt snin jipproteġihom u allura x-xilja tagħna hi. Int kont magħhom, int wieħed minnhom u trid titlaq magħhom. Ġibt lil-Malta, ara fiex ġibt lil-pajjiżna. Ħawilt il-firda u l-mibeda. Kellna pajjiż normali. Kellna pajjiż fejn ma konniex naqblu bejnietna. Kellna pajjiż fejn konna niprotestaw u nitlewmu. Imma ma kellniex pajjiż fejn il-mibeda kienet tant li spiċċajtu qtiltu waħda minna. Spiċċajtu qtiltu waħda minna u rrawa fħal kombat li spiċċajtu akkużajtu lill-ulieda l-tema li qatlu l-ommhom. Istħu, ara xamiltu l-dal-pajjiż! Tradejtu l-dan il-pajjiż! Imma Joseph Muscat, l-iktar li tradejt, l-nis li fdawk, l-nis li appoġġawk, l-nis li jivvotaw lill-Partit Laburista għax iħobbu l-legat tiegħu. Nis li ħasbu li fik sa jaraw il-ġid tal-pajjiż. Abbużajt il-fiduċja tagħhom. Ġaltom jgħixu għal sitt snin sħaħ. Jgħixu kitba, jgħixu kitba. Min għalihom qed tikverna u minn flok qed tmexxi mafja. Joseph Muscat, itlaq issa! Xi trid tibqa' mġew? Min għalik trid tieħu ħsieb il-legat li ħatħalli warajk? X'legatu? Inxtrajtu biex bnejtu Power Station li jissa rridu nħalsu it-tixħim li sraqtu minn bwietna. Inxtrajtu biex tajtu tliet sptarijiet tal-poplu u minn jaf minn għamel il-flus magħhom fihom. Inxtrajtu wara l-viljakkerija biex tajtu l-viżas lil-min qed jaħrab għax ferut mill-gwerra fil-Libja. Peter Rosne fil-gafa, għada ġejja tijak! Inxtrajtu
iġbetu ċittadinanza l-aħħar dinjeta li għanna ta' Maltin lil-ħallelin biljonarji biex għamlukom ħallelin miljonarji rufjani tagħhom! Inxtrajtu biex betu ix-xatt glorjus tal-kottonera lill-Università Fantasma! Inxtrajtu biex infetaħ bank biex jaħsel il-flus id-dittaturi ħbib tagħkom! Inxtrajtu biex il-ħbib tagħkom issa jaħslu l-flus tagħhom fis-siment li qed jarquna fih! Inxtrajtu betu l-gvern, betu l-pajjiżna! Itilqu l-barra! Joseph Muscat, itlaq issa! Ir-reżenja llum il-prinċep ta' ġlamijiet, Kate Cambry. Da' sekka d-das rasu għaw u d-bissem il-ġurnalisti u għallom mux qed jibża. Imma sinjuri, Kate Cambry mux qed jibża. Kate Cambry mux qed jibża. Għaliex għandu il-sieħbu il-kompliċi tiegħu jieħu ħsiebu minn hemm fuq dak hemm baqa'. Ara min jgħid li Joseph Muscat mhux qed jostakol għall-ġustizzja. Ir-reżenja Kate Cambry u 30 sekonda wara arrestawh sakemm baqa' hemm fuq ma seta' għalih ħadd. U x'għamel Joseph Muscat? Kien jaf il-bieraħ li Kate Cambry kien sa jiġi arrestat? Taf x'għamel? Stiednu d-dar u għamlu lejl jikkonfuffaw, jiftehmu l-kitba li sa jagħmlu, jaraw kif sa jagħtu l-evidenza, jostakolaw il-ġustizzja. Joseph Muscat, itlaq issa! Mbagħad siegħat wara ir-reżenja l-prinċep ieħor, Konrad Mizzi. Ħallil! Giddieb! Sitt snin witxek il-fuq taħt id-dublet ta' Joseph Muscat tippretendi li jipproteġik! Imma ara taħsbu li Konrad Mizzi u inkwetat! Konrad Mizzi rasu mistrieħa għax għandu l-sieħbu kompliċi tiegħu jipprotiġih minn hemm ġew. Joseph Muscat irid jostakol għall-ġustizzja. Joseph Muscat itlaq issa! Mbagħad is-sospenda ruħu Chris Cardona. Is-sospenda ruħu, mela dix il-loba rugby. Chris Cardona missu jafa di disek t'ila, jow int ila, jow min tiġ, jow ministru, jow min tiġ. X'tix sospendi ruħeku? Sakranaz, azzin, ħawadi, f'sitt snin, alla jaf, għamilx penny xolda. Isi fermin għalem, jizzofjetta u darba għabditu sormu barra defni Karwana Galizja, ġobur bel! Gintiba, sallaba, sallaba fil-qorti, sallaba fil-bank u min jaf xamil tektar biex tattidnu bietek. Joseph Muscat jaf xin tamilt immin sospis rasek mistrieħa għax hemm il-kompliċi tiegħek jipproteġik. Joseph Muscat itlaq issa!
mela mux sodisfazzjon naraw daw l-allat folot fl-axar ibaxxu rasom. Mela mux sodisfazzjon naraw il-verità li konna nafu fl-axar toħroġ fajnejn kulħadd. Imma ħbib tiegħi llum mhux il-jum ta' sodisfazzjon. Il-verità hija nofs il-missjoni tagħna. Meta bdejna niltaqgħu ftit tużżani kull xahar minn meta qatlu lil Defni Caruana Galizja, żewġ wedied għamilna il-verità u l-ġustizzja u għadna nofs triq. Biex nilħqu l-għan tal-ġustizzja, irrid iwarrab l-ikbar ostaklu li għandna l-ġustizzja. Joseph Muscat, itla issa! Imma ħbib tiegħi ara min jarralu, determinat li jibqa' fejnu. Nar il-ħadd sejjaħ attività politika fiż-żejtun. Fiż-żejtuna xu jgħid li dik id-dar tiegħu. Imma l-karti li sa jilab kixifhom qabel. Rajnieh dal-manwal ta' Joseph Muscat. Rajnieh x'jagħmel meta tinkixef il-verità dwaru. Qed iżomm pajjiż ostaċ tiegħu! Qed iżomm pajjiż ostaċ biex iżalfa ġiltu! U issa jilab il-karta tal-popolarità biex jinħasel minn tnubietu! U l-metodi tal-2017 tiftakruhom kollha! Sa jgħajjarna mġienen! Sa jara kif jifridna! Sa jara kif jikdeb fuqna. Sa tisimgħu stejjer li bil-fors irridu kunu iktar spettakolari u skandalużi mill-veritajiet li fehem kulħadd f'dawn l-aħħar ġranet dwaru. Araw x'għamel biex fl-2017 qelb lil Defni Caruana Galizja. Għamilha saħħara sakemm wasal biex ra lill-atlet. Araw x'għamel biex qelb lil Simon Busuttil. Se jerġa' jagħmel l-istess. Sa jaħsel dnubietu fl-appoġġ ta' dawk li disposti jemnu il-gideb tiegħu. Sinjuri, demokrazija bbażata fuq il-gideb mhijiex demokrazija. Votazzjoni bbażata fuq il-gideb mhijiex demokrazija. Dan u serq tad-demokrazija tagħna. Dan u serq ta' Malta tagħna. Joseph Muscat qed nafżaw se niddefendu lil Malta tagħna. Ħammartilna wiċċna mad-dinja imissa id-dinja tara lilna u tara li aħna rridu s-sewwa. L-appell tiegħi u l-ewwel u fuq kollox lin-nies illi offrew lilhom infushom biex jagħtu servizz lill-poplu Malti. Lin-nies li rridu jagħmlu dan għaliex hemmnu lill-Partit Laburista huwa l-mod kif jagħmlu dan. Lil dawn l-appell tiegħi huwa tħallihx jerġa' jabbuża mill-lealtà tiegħek. Tħallix jisraq l-istituzzjonijiet. Tħallix jisraq il-partit. Tħallix jisraq id-demokrazija. Lill-partiti politiċi kollha allura. Lill-istituzzjonijiet kollha. Lin-nies kollha tarrida tajba. Tixtrieħu issa. Dan mhux il-bidu ta' tmiem. Dan għadu it-tmiem tal-bidu. Imxejna fl-imkien
għal sentejn u żdidna maż-żmien meta aktar nies raw xed jiġri minn pajjiżna. Joseph Muscat, sakemm titlaq ser nibqgħu nipprotestaw. Meta titlaq Meta titlaq inkunu nistgħu nibdaw interqu it-triq tal-ġustizzja għal Defni, tal-ġustizzja għal familja tagħha, tal-ġustizzja għalina wkoll. Grazie ħafna.